Meta kien jokkupa l-kariga ta' chairman tal-Ene Malta, Alex Tranter kellu aċċess għal credit card tal-Korporazzjoni Ene Malta. Permezz ta' din il-credit card, Tranter ħallas għal servizzi relatati ma' safar fosthom lukandi u titjiriet. Il-ħlas kien isir direttament lill-bank bl-internet banking u mingħajr il-ħtieġa li jiġu ippreżentati l-irċevuti. B'risposta l-interpellanza tad-deputat Laburista Evarist Bartolo, fil-Parlament sar magħruf li kemm dam chairman tal-Ene Malta, Tranter nefaq eluf ta' euro permezz ta' din il-credit card. Minkejja li l-credit card kienet totalment ikkontrollata mill-uffiċċju ta' Tranter, il-Ministeru ta' Tonju Fennek kien jaf b'dawn il-ħlasijiet għaliex kienu jiġu proċessati mill-Ministeru tiegħu stess. Sakemm kien chairman tal-Ene Malta, Alex Tranter kien ukoll wieħed mid-diretturi tal-kumpanija tal-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo u li huwa l-kuntrattur li se jibni l-Power Station tal-BWSC. Alex Tranter li rriżenja minn chairman tal-Ene Malta f'Marzu li għadda kien ammetta li kellu konflitt ta' interess fil-proċess tal-loti tat-tender tal-estensjoni tal-Power Station tal-BWSC.